Malta hija l-ewwel pajjiż madwar id-dinja li permezz ta' kollaborazzjoni ma' Forbes numru ta' lukandi u ristoranti se jkunu parti mill-inizjattiva Star Awards. Dan se jkun qed iwassal għal kwalità ogħla fis-servizzi tal-akkomodazzjoni f'pajjiżna li jkollhom timbru mill-Forbes. Il-Kap Eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija l-Lukandiera u s-Sidien tar-Ristoranti Agius Muscat qal li fost oħrajn lukandi u ristoranti se jkunu qed jingħataw taħriġ biex is-servizz offrut lit-turisti anke dawk lokali ikun fost l-aqwa. Il-numru ta' hotel se jiġu magħżula biex bekk ikunu suġġetti ta' mistri guest audits min-naħa ta' Forbes Travel Guide fejn bekk imbagħad il-hotel tingħata report fejn ikun iservi bħala gwida ta' kif jistgħu jimprovjaw is-servizzi tagħhom. U l-istess ħaġa r-restaurants. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolotenna li issa wara żmien ta' diskussjonijiet dwar il-kwalità fis-settur turistiku dan qed isir fil-prattika. Il-fatt li bħala pajjiż qegħdin nassoċjaw ruħna ma' ditta internazzjonali bħal Forbes sertajn biex nassiguraw li jkollna l-kwalità vera fis-settur tat-turiżmu tagħna. Iżda sertejn ukoll biex inkomplu nollu dejjem iżjed ir-reputazzjoni ta' pajjiżna fis-settur turistiku madwar id-dinja kollha kemm hi. Id-Deputat Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Karlo Mikallef iddeskriva l-ftehim mal-Forbes bħala għodda ta' reklam denju lil pajjiżna bħala destinazzjoni turistika ta' kwalità. Nsemmu Forbes qegħdin nwasslu l-messaġġ li Malta hija sinonima ma' kwalità, tiġi assoċjata ma' brands rikonoxxuti u rispettati, għal daqstant ħatenna ħafna fil-promozzjoni tagħna biex nattiraw turiżmu ta' kwalità.